Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, ma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Huwa Ġesu stess fil-Vanġelu li għadna kemm smajna li iwassalna biex nifhmu t-tifsira profonda ta' dak il-ġest li smajna dwaru fl-ewwel qari. Mosè jitlob il-Alla biex jeħles lil poplu mill-gidma velenuża tas-serpenti. U lil Mosè Alla jissuġġerilu li jagħmel serpent tal-bronz jarbulaħ u kull min iħares lejh ifieq. Is-serpent tal-bronz jirntrefa u jsir mezz ta' fejqan u salvazzjoni. U Ġesu fil-Vanġelu jgħid kif Mosè olla s-serpent fid-deżert hekk jeħtieġ li bin il-bniedem jintrefa biex ikun ta' salvazzjoni. Kull min iħares lejh b'fidi, b'imħabba, b'tama ifieq. Mela Ġesu stess qed japplika għalih innifsu it-tixbija tas-serpent tal-bronz li jġib il-fejqan. U l-Knisja tagħżel dan il-qari f'din il-festa ta' l-eżaltazzjoni li rfih il-fuq tal-kurċifiss tas-salib imqaddes propju biex tfakkarna li s-salib imqaddes u għalina għajn ta' faraġġ, għajn ta' tama, għajn ta' fejqan, għajn ta' salvazzjoni. Wara kollox, dak li kien strument ta' tortura ħarxa isir għalina sinjal u balzmu ta' faraġġ u ta' paċi. X'misteru kbir li l-ħażin tal-bniedem Alla jitrasformah f'għajn ta' ġid. Jekk aħna għandna xi dubju dwar din il-ħaġa, biżżejjed inħarsu lejn Ġesu imsallab. Il-kefrija tal-bnedmin, id-dnub ta' kull wieħed waħda minna, lil Ġesu waslu biex jobdi lill-missier sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. U Alla dik il-kefrija tagħna, id-dnub qiebes tagħna, in-nuqqas tal-imħabba tagħna, bidlu f'għajn ta' tama, għajn tnixxi ilma safi ta' tisfija u fejqan. Mhux ta' bxejn insellmu lil-mulej bit-talba sabiħa, nadurawk o Ġesu u nberkuk għax f'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ġesu jitkellem ukoll fuq is-salib meta jispjega lilna kif għandna bżonn nimxu warajh. Min irid jimxi warajja irid jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Imma x'jiġifieri terfa' salibek? Huwa li titgħallem tieħu paċenzja bil-limiti kollha, bis-sitwazzjonijiet diffiċli
li tippreżentalek il-ħajja ta' kuljum. Ġesu ma qalx darba darba le, jerfa' salibu kuljum, għax kuljum se nsibu xi kontrattemp. Kuljum forsi tingħafas qalbna b'xi weġa' li diffiċli ninsewa jew tgħaddi. Kuljum qalbna tirrealizza kemm għad baqanna x'nitalmu fit-triq tal-imħabba. Kuljum. U kuljum il-mulej ifakkarna li s-salib li tela fuq hu għax tellajni aħna, qarbu lajni aħna. Imma lih kienet li jtemm ir-rida ta' missieru li jħobb b'mod straordinarjament kbir. Infinit ngħidu aħna. Imma dik l-anja tal-imħabba li l-mulej janni minn fuq is-salib tad-dulur tiegħu, il-mamudija tal-kefrija li ma ċaħadix imma ċċetta minn idejn missieru dak il-kalċi tal-mor kif kien iħobb isejjaħlu San George Preka, jallimna il-kejl tal-imħabba. Meta aħna ngħejjew inħobbu qed niftakar f'sitwazzjoni diffiċli fil-familji fejn hemm il-mart, fejn hemm il-tieħ il-qalb, fejn hemm il-weġa'. Kultant tejja kemm se ndu minn bagħti, kemm se nġu minn ġarba din is-sitwazzjoni. Niftakru fil-mulej irxoxt. Imma rxoxt mit-triq tas-salib. Il-mulej ikun il-faraġġ, id-dawl u l-paċi ta' qalbna.